Il-Pulizija arrestat żewġ irġiel brabta ma' s-serq ta' sigaretti minn maħzem fi xat tal-Belt. Jider li serq kien ilu għaddej għal dan laħar ġemat u mill-investigazzjonijiet li kienu għet jisiru. Pulizija waslet għal post fej kienu għet l-grossos misruqa. L-operazzjoni bdiet għal ħabta tal-ħamsa tal-ħamis wara nofsinar fi triq il-qatta fi s-swiqi. mill-Pulizija tar rijati maġġuri dawk tal-Distret tal-Belt fl-imkienu ma' membri tal-Departiment tal-Dwana. Bruzzija t-zomar restati z-żuġ persuni ujħed ta' 54 sena mis u liħur ta' 26 sena mil-mosta. L-arrestati jenħarġu mill appartament fejn instabu inqas minn 13 il-kaxa sigillati bħamsin grossa sigaretti. Total ta' 6400 design pakket jow 129.800 sigaretti, ekwivalenti għal-valur ta' madwar ta' 37.600 euro. Madra kollu mux ikun esklus il-jem aktar kaxi l-inster u għaparti dawn l-instabu, kifu ukoll kellima l-polluzzija mux eti il-jem aktar personi involuti. Azzjoni li kienet konċernata l-aktar fitri il-qatta iżda l-infirxet ukoll fit żona tal-madwar anke permezz ta' drone. Tmexxiet minn diversi taqsimiet tal-Pulizija fosthom ukoll mit-taqsima tax-xena tar-reati.